Fi żjara li għamel fil-fabbrika tal-grupp Maypole f'Talħanda ħal qormi l-Prim Ministru Robert Abela innota l-investiment konġunt li sar bejn 3 kumpaniji Maltin biex twaqfet akkademja li torganizza korsijiet professjonali għal furnara u bekk is-sena tradizzjonali anka f'pajjiżna tibqa' titkattar. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvja Xkembri, il-Prim Ministru ltaqa' ma' tmexxija tal-grupp Maypole fejn assigura li b'ekonomija b'saħħitha pajjiżna jibqa' jappoġġja l-investiment inkluż dak lokali biex ikompli jiġi ġenerat aktar ġid. Waqt iż-żjara tmexxija tal-Maypole spjegat lill prim Ministru kif il-grupp wetta investiment qawwi ta' 11 miljun euro billi xtara binja sħiħa fejn jopera l-forn tagħha u 2 miljun euro oħra biex is-sular t'isfel jiġi konvertit ħalli jaqdi l-operat. Il-Maypole wkoll qed tinvesti 2.5 miljun euro f'makkinarju ġdid filwaqt li fl-aħħar 7 snin komplet tiftaħ aktar ħwienet biex tlaħħaq mad-domanda fis-suq. Ħassejna l-bżonn niftu akkademja għal sezzjoni vokazzjonali, primarjament fuq is-sena tal-ħobs u tal-furnara, u li l-akkademja konna ftaħnija in collaboration ma' family run businesses oħrajn bħal St. James u Kassar Shipping. L-iskop tal-akkademja hija biex nerġgħu nqajmu s-sena tal-furnar kemm mill-aspett prattiku kif ukoll mill-aspett akademiku. Din l-iskola hija in partnership ma' City of Glasgow College ukoll fejn aħna nistgħu nimmissu u nieħdu r-riżorsi tagħha biex ovvjament il-kors ikun tal-livell għoli. Il-Prim Ministru awgura kull suċċess lil grupp u nnota reżiljenza, l-kuraġġ u determinazzjoni tal-imprenditur Malti li bħila ikompli espandi u jkattar il-ġid fl-ekonomija Maltija. Dan anke fl-isfond li pajjiżna issa se jkollu l-Viżjoni Malta 2050 fejn se jkollna l-lussu li nażlu li huma l-aħjar investimenti anke b'mod konformi mal-qalbiet diġitali u tkabbir sostenibbli.